Melallum hanamilkom riċetta sempliċi oħra. Riċetta sempliċi u bnina għal dawk li qegħdin jagħmlu l-healthy lifestyle tagħhom biex jitilfu mill-biżejjed u ħanamlilkom il-pastizzi tal-irkotta imma ovvja healthy in a healthier way ħanajtek. Mela hawnhekk ġodin il-bawl għandi 100 grams irkotta ftit bżar u melħ. U għamilt 20 grams ġobon ċeder imqatta hekk. Mela 100 grams irkotta bżar u melħ u 20 grams ċeder imqatta slices irqaq kif qegħdin. Bħala għaġina ħanajdilha hekk ħanuża dawn ir-reps tortillas propjament żgħar miż-żgħar nett u b'hekk ħanagħmel tnejn. Għandi daw ir-reps żgħar. Issa jekk m'għandkomx miż-żgħar nett biex jiġukom żewġ pastizzi żgħar, użaw rep normali biex tagħmlu dawn il-pastizzi. Mela, issa nħawwad qgħu sew u nibda nimla dawn it-tortillas li qegħdin taraw. Mbagħad nisprenjhom bil-fry light fil-witch u naħmihom jew fil-forn jew dirett ġod toaster kif fil-fatt se nagħmel illum. Kif qegħdin taraw issa imlejt naħa waħda nofs jiġifieri nofs ir-reb u hawnhekk għandi n-naħa l-oħra. Issa kemm nalaqhom inġibhom semi circle hekk. Ħanitfalhom ftit fry light għal min ma jafx fry light huwa dan. Ikun spray flok żejt tuża lilu u ħan nixwihom ġod toaster minn dik il-maluqa. Issa nurikom kif juġuni. U hawnhekk kif qegħdin taraw il-pastizzi bir-reps żgħar lesti wkoll. Għandi tnejn. Jekk m'għandkomx reps miż-żgħar jew forsi ma ssibux, użaw rep medium normali. U kemm timlewha b'100 grams irkotta, 20 grams ġobon, ftit bżar u melħ u għal ġod toaster jew inkella ġol l-forn. Din l-ikla kollha tiġi madwar 450 calories. Tistgħu isservuha wkoll b'xi salad mad-dawra bħal ħas ta' dam jew rukola jew xi ħaxix ieħor li tippreferu. U hekk meta tiġikom ix-xewqa jew l-appetita xi pastizz tistgħu taqtawha wkoll b'dan il-metodu li jurejtkom illum. Jiena reps użajt minn daw. Huma gluten free wkoll, ma fihomx qamħ għax il-qamħ ma jaqbilx miegħi, allura żgħid minn daw u sibthom komdi ħafna għax huma ta' daqs żgħir, però għalkemm huma żgħar mhux daqshekk żgħar li mhux ħadd iġba'. Mela nispera li jogħġbitkom din ir-riċetta. Jekk fil-każ kemm tagħmlu like u share, napprezza ħafna u komplu segwuna fuq il-paġna bi Healthy Malta. Thank you.